Bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena saru total ta' 10,526 vjaġġ bil-vapuri tal-Go Channel u dawk tal-Fast-Ferry. Dawn il-vjaġġi bejniethom ġarrew aktar minn 1,500,000 passiġġier. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juru wkoll kif Marzu kien l-aktar xahar impenjattiv meta fih saru aktar minn 3,850 vjaġġ jew 36.6% tal-vjaġġi kollha f'dan il-perjodu. Meta nħarsu lejn it-trasport bil-baħar Bellimġar u ċirkewwa jiġifieri bil-vapuri MV Gawdos, MV Nikolaus, l-MV Tapinu u l-MV Malita, in-numru ta' passiġġieri li ġarrew flimkien qabeż il-1,300,000 li jfisser żieda ta' 1.5% fuq l-istess tliet xhur tal-2024. L-ogħla numru ta' passiġġieri kien irreġistrat f'Marzu li qabeż in-nofs miljun. Meta mqabbel mal-istess kwart tas-sena ta' qabel, l-att ta' vetturi żdied ukoll b'1.7% għal ftit anqas minn nofs miljun. Mill-istatistika tal-vjaġġi joħroġ li fl-ewwel kwart tas-sena dawn laħqu 8,213, żieda ta' 4.4% fuq l-istess żmien tas-sena l-oħra. F'Marzu wkoll kien irreġistrat l-ogħla numru ta' vjaġġi. Dwar it-trasport bil-Fast-Ferry Bellimġar u l-Belt Valletta fl-ewwel kwart ta' din is-sena jirriżulta li saru total ta' 2,313 il-vjaġġ li ġarrew total ta' aktar minn 200,000 passiġġier. Meta mqabbel mal-istess żmien fl-2024 l-att ta' vjaġġi żdied bi 33.3% filwaqt li n-numru ta' passiġġieri żdied b'37.5%. Ix-xahar ta' Jannar irreġistra l-ogħla numru ta' vjaġġi filwaqt li Marzu reġistra l-ogħla numru ta' passiġġieri. Dan kollu anke jkompli jikkonferma r-riżultati rekords li pajjiżna qed jikseb fil-qasam turistiku mhux biss fis-sajf imma matul is-sena kollha. F'dan il-perjodu għawdex wkoll iċ-ċelebrazzjonijiet kbar tal-Karnival fost l-oħrajn.